Ma wasalniex. Din kienet it-tweġiba li tal-President Amerikan Donald Trump wara summit li ħa madwar 3 sigħat mal-President Russu Vladimir Putin fl-Alaska. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien ma' Donald Trump kien hemm is-Segretarju tal-Istat Amerikan Marco Rubio u l-Uffiċjal Għolja Amerikan Steve Witkoff. Sa dan it-tant, għal Vladimir Putin, deru miegħu il-Ministru Russu għall-Affarijiet Barranin Sergej Lavrov u l-Uffiċjal Russu Yuri Ushakov. Is-summit li sar fil-belt ta' Anchorage kien tal-ewwel xorta tiegħu hekk kif din kienet l-ewwel darba sa minn meta bdiet il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna 3 snin u nofs ilu li ż-żewġ mexxejja ltaqgħu wiċċ imwiċċ. Qabel li nagħta bidu għas-summit, Putin żar il-mafkar li ġeddet il-legat bejn l-Istati Uniti u l-Unjoni Sovjetika għal kooperazzjoni tagħhom matul it-tieni gwerra dinjija f'Magdan fir-Russja. B'dan il-ġest kien meqjus bħala wieħed sinifikanti bitħejja għal summit li kellu jkun produttiv. Sa frattant, mal-wasla tiegħu f'Anchorage, Trump laqa lil Putin fir-runway tal-ajruport fejn wara li ħadu bidejn xulxin 4 fighter jets flimkien mar-rinomat B-2 stealth bomber taru minn fuqhom f'dak meqjus bħala turija ta' dominanza militari Amerikana. Minn dan is-summit ħareġ kif minkejja li l-waqfin mill-ġlied bejn ir-Russja u l-Ukrajna jidher li għadu fil-bot, xorta waħda ħarġu punti pożittivi li jagħtu fiduċja għal ġejjieni. Kien propju l-President Russu Vladimir Putin li f'konferenza tal-aħbarijiet konġunta wera l-volontà sinċiera li l-gwerra mal-Ukrajna tieqaf u saħaq kif in-negozjati bejn iż-żewġ pajjiżi kienu kostruttivi, partikolarment wara nuqqas ta' laqat bejn iż-żewġ pajjiżi ta' madwar 4 snin. U żied jgħid li fl-aħħar snin ir-relazzjoni bejn ir-Russja u l-Istati Uniti kienet fl-ar tagħha sa mill-gwerra l-birda. Iżda permezz ta' din il-laqa l-affarijiet jistgħu jitranġaw għall-aħjar. Intant, u qabel ma' Trump meta tenna li kieku baqa' fit-tmun tal-Presidenza Amerikana fl-2020, din il-gwerra ma kienet tibda qatt. Fil-waqt li elenka li s-sigurtà Ukrena għandha tiġi mħarsa fid-dawl ta' konflitt imdemmi, il-President Russu enfasizza li s-sigurtà ta' pajjiżu għandha tiġi mħarsa u rispettata. Putin temm jgħid li ħares il-qudiem għal aktar kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Min-naħa tiegħu, il-President Amerikan minkejja li jindika li ż-żewġ pajjiżi ma waslux għal ftehim dwar l-għana u l-lini tal-laqa li jiġi stabbilit trattat ta' waqfin mill-ġlied fl-Ukrajna u xorta waħda tenna li din kienet laqa li ħallit il-frott. But we had an extremely productive meeting and many points were agreed to. There are just a very few that are left. Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. U żied jgħid li wara din il-laqa u se jkun qiegħed jitkellem mal-President Ukren Volodymyr Zelensky kif ukoll mal-Organizzazzjoni NATO sabiex jagħti rendikont ta' dak li ġie diskuss. Fl-aħħar tal-konferenza tal-aħbarijiet, Trump qal li qed jittama li ż-żewġ pajjiżi mill-ġdid jkollhom opportunità oħra ta' summit ieħor, bil-President Russu jissuġġerixxi li l-laqgħa li jmiss għandha ssir fil-kapitali Russa ta' Mosca. Again, Mr. President, I'd like to thank you very much and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir. Next time in Moscow. Sa dan it-tant nhar it-tnejn li ġej, il-President Ukren Volodymyr Zelensky se jkun qiegħed jitjir lejn il-kapitali Amerikana ta' Washington sabiex jiddiskuti aktar mill-qrib ma' Trump dwar dak kollu li ntqal matul il-laqgħa.